Pier Portelli jinsab taħt pressjoni interna qawwija minħabba d-deċiżjoni li jneħħi drama popolari Santa Monica biex minflok daħħal drama tal-kumpanija Watermelon li llum titmexxa minn martu. Dan waslu biex fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista jgħaddi ħin twil jiddefendi u jibda jgħid li l-mara tiegħu mhux se titħallas tax-xogħol li tagħmel anke jekk fil-verità net se jħallas tal-produzzjoni. Pier Portelli spiċċa qed jilagħba tal-vittma u anke jekk għandu pakkett finanzjarju li jlaħħaq id-9,000 euro fis-sena, għalli hu telaq kollox u mar il-Partit Nazzjonalista biex idaħħal ferm inqas milli kien idaħħal qabel. Dak mhux konflitt ta' interess, dak huwa għaqal. Iżda Pier Portelli mhux jikkonvinċi. Fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista, il-partitarji qegħdin ikunu qibsin miegħu għax il-verità jafuha. Però jekk aħna wasalna fl-istat li ma narfux li inti għandek konflitt ta' interess f'dil biċċa tax-xogħol, allura jiddispeċini ngħidha il-partit tagħna se misterqiegħ. Il-Pier nixtieq ngħidu jgħid fl-ħabiet tas-Super One. Nispera li mhux kif qegħdin jgħidu li jrid jaqta' Santa Monica x'qiegħed hemm jitmandaw. Jekk hu vera, jinsab diżullus u disgustat. Hemm għajdut li tneħħi produzzjoni kienet x'kienet, ma jinteressanix ta' min kienet u x'kienet, u għad tidħol produzzjoni mmexxija mill-para Pier Portelli sa kienet il-kuġina, sa kienet in-nanna ma hija familjari. Jiena għalija ta' Pier Portelli għalija hemmhekk hemm konflitt ta' interess. Dan kollu lil Portelli beda jitliflu l-paċenzja u beda jgħid li dan spin tal-Labor għalkemm id-dettalji li żvelat one.com.mt ma ċaħad xejn. U kkuntattjaw lil tal-One u lil ta' xi gazzetti oħrajn biex jagħmlu l-ħsara. Jekk dak hu konflitt ta' interess, mela allura ejja nżarmaw kollha mmorru kollha d-dar. Mela allura ejja ngħidu lin-nies biex ma jgħinux iktar. Fost dawk li kkummentaw fuq il-konflitt ta' interess ta' Pier Portelli kien hemm ukoll David Take u Portelli ma qatx lura milli jibbottjalu lura. Allu aħjar tara x'għamilt int, dan mingħajr ma semmih bismu. Kempluli, fi żewġ gazzetti għaliex kien hemm kummenti anke fuq social media, tiskanta kultant minn ċertu nies kif jgħidu ċertu affarijiet, aħjar iwieġbu fuq żmienhom, fuq meta kienu huma hawnhekk, però dik hija il-reazzjoni tiegħi u inkredibbli kif hawn min li jissapportja lil dan il-partit u jissapportja lil din il-medja illi jista' jiġih id-dubju. U minn tarif li għandu One News dan hu biss dak li hemm fid-der għax fuq ġewwa hemm iktar dwejjaq anke għax uħud ingħataw pagi sbieħ u oħrajn spiċċaw b'xejn kif se niżvelaw fil-jiem li ġejjin.